Is-sibt għal-ħabta tal-11 ta' filgħaxija, laqda tan-nar San Bartilmew ta' Ħala Rawr se tipprova tikser rekord tal-ikbar raddiena mekkanizzata b'diametru ta' 85 pied. Dan se jsir bis-swit l-oratorju tal-Kappillan fil-lokalità li fit-tmiem din il-ġimgħa qed tiċċelebra l-festa tal-patrun tagħha. Wara ġimgħat sħaħ ta' ħidma membri tal-laqda tan-nar qed jisperaw li din tirnexxi ħalli jgawdu l-frott ta' ħidmithom. Roberto Gauci ta' 24 sena huwa wieħed mill-iżgħar membri tal-laqda tan-nar, iżda wieħed mill-aktar attivi, u qal li din se tkun l-akbar raddiena mekkanizzata f'pajjiżna. Hija diametru ta' 85 piede, raddiena mekkanizzata, xogħol kollu ħadit għana miljon. Bewetu ieħor din nagħmlu bewetu ieħor xahar, għandek xahar, bewetu ieħor biex narmawha, għandek xahar u nofs biex narmawha. U spjega kif din ir-raddiena ma setgħetx tintrama sħiħa iżda biċċa biċċa. Dik l-ewwel narmawha mal-art, narmawha diametru ta' 40 pied mal-art, ntellaw lilu, npoġġuh bejn iż-żewġ xarbli, u mbagħad naqbdu nirbtu lilha u naqbdu ntellaw la virga għal ġo posthom. U naqdula l-iskurfina. Sa dak il-ħin il-mekkaniżmu jkun għadu mhux maqut. U mbagħad nibdew naħdmu fuq il-mekkaniżmu li naqdu kollox salt. U wara dak ix-xogħol naqbdu narmaw l-xogħol tan-nar. Mistoqsi kif ġietom din l-idea, Gauci wieġeb hekk. Fil-bidu konna minna waħda 50 pied u kienet ħarġet tatna pjaċir u għedna u għek tidħol id-dina naqri kbar. U bejmet u ieħor. U s-sena ta' wara bdejna, kien is-sena l-oħra bdejna naħdmu fuq waħda li kienet li qed naraw qudiemna. Eugenio Aquilina li kien ilu 30 sena kaxxier tal-laqda tan-nar tkellem dwar ix-xogħol tal-welding li kienet tinvolvi din ir-raddiena. U qal li biex tagħmel xogħol ta' welding trid tkun attent x'in tagħmel, speċjalment biex ma tibromx. Biex tagħmel xogħol ta' welding, trid tkun attent x'in tagħmel, ħalli ma tibromx għax il-welding ta' fin kemm jiġbed. Allura inti tibda taqta' biex iddaħħal l-isplines, daħħalna l-isplines fejn ġejna l-ktajjen, dik katina bitlieta, triple chain jgħidula. Allura daħħalna lilhom u weldjajni, kellna nerġgħu nimmontaw kollox. U tiġi bix-xogħol perfett, ħalli inti meta ddawwar ma jsibx dak il-brin. Allura jkun fiha dik in-naqqa xogħol iktar. Roberto Gauci appella liż-żgħażagħ biex jagħtu semhom fil-festa tar-raħal. Jena ngħid il-verità jiena mhux inħeġġiġhom biex jagħmlu n-nar, imma nħeġġiġhom biex ikunu aktar attivi fil-festa tar-raħal għax jekk ma nkunux aħna żgħażagħ ma jsir xejn għax dejjem miż-żgħażagħ trid tibda minn tkun żagħżugħ, nħeġġeġ aktar żgħażagħ biex jekk jista' jkun jgħinu iktar biex il-festa tar-raħal tagħna tikber iktar. Jerome Caruana Cilia, Net News.